Fir-raba' ta' Għawdex se tkun qed tinbena skola ġdida, skola primarja li hija meħtieġa għax dik li hemm bħalissa hija antika u mhux adegwata għaż-żminijiet tal-lum fejn saħansitra jeżistu problemi biex jitħadmu faċilitajiet bħall-interactive whiteboards. Saħansitra spiċċat tintuża kantina li hemm fil-bini biex ikun akkomodat kulħadd. Bħalissa ninsab f'waħda mill-klassijiet fl-iskola primarja tar-raba' ta' Għawdex li tilqa' fiha 380 studenti li jiltaqgħu fi klassijiet pjuttost żgħar u limitati iżda li fi ftit ta' żmien ieħor ser jimxu fi skola ġdida b'faċilitajiet aktar moderni. Ma setax jonqos li l-kap tal-iskola jilqa' b'mod pożittiv l-aħbar tal-bini ta' skola ġdida minflok skola li kienet tintuża bħala sptar fit-tieni gwerra dinjija. Għalina u għek verament ħadna nifs twilek speċi fl-axħar xaħat sema mit-talba tagħna u ninsabu kuntenti ħafna. Ma jfissirx li sakemm immorru fi skola l-ġdida maħniex ser inkomplu namlu l-impenn kollu tagħna kif dejjem għamilna u ovvjament anke l-manutenzjoni tal-post ser tkompli jissir. Is-Sur Mast kompla jispjega uħud mill-isfidi li ilhom jisibu għal snin twal. Aħna nixtiequ li jiġu iktar tfal f'din l-iskola ma nistgħux għaliex il-klassijiet huma mimlijin kollha. Kellna pereżempju is-sala tal-iskola fejn kellna l-palk u konna nagħmlu xi attivitajiet, kellna nibdluha fi klassijiet. Il-kantina tal-iskola kellna nnatfuha nagħmluha nurture class. Imbagħad anke klassijiet oħrajn, il-fattu li l-klassijiet huma żgħar, allura jekk għandek 24, 25 f'kull klassi, l-għallima bil-kemm tista' tiċċaqlaq. Nippreferu klassijiet iżgħar ħalli it-tagħlim ikun iktar indirizzat lejn il-bżonnijiet partikolari ta' kull tifel u kull tifla. Il-Ministeru tal-Edukazzjoni se jkun qed jatwa dan il-proġett wara konsultazzjoni vasta mal-għalliem u l-ġenituri li wkoll resqu x-xewqat tagħhom. L-iskola se tinbena minflok is-sit fejn illum jiltaqgħu il-klabs tal-futbol Awċin fosthom tal-Oratory Youths, tal-SK Victoria Wanderers u tal-Victoria Hotspurs. Mill-post li jintuża bħala parkeġġ iddaħħlu wkoll ammont sostanzjali ta' flus. Ninsab fis-sit fejn huwa propost li tinbena l-iskola primarja l-ġdida fir-Raba' ta' Għawdex propju bis-swit Villa Randin. Dan il-parkeġġ mhuwiex ser jintilef iżda mal-iskola l-ġdida ser ikun hemm parkeġġ ġdid li ser ikun aktar spazzjuż u li ser jesa' madwar 500 karozza. George Kurmi fissem il-klabs tal-futbol li jagħmlu użu minn dan is-sit u li minnu jagħmlu dħul finanzjarju sostanzjali fisser kif bħalissa għaddejjin id-diskussjonijiet brabta ma' din il-proposta. Jidher li anke dawn se jmorru tajjeb. Minn dak li ddiskutejna sissa, jidher li l-proposti huma ta' vantaġġ għalina wkoll. Jekk dak li ddiskutejna sissa jiġi uffiċjalizzat, jiġifieri jisbet fuq abjad, aħna kuntenti b'dak li ħaniġu offruti.